stajna nibqgħu mifrudin imxenqin għall-imħabba li x'kien qalb sabet lill-oħra bdiet titrabba. Setgħu snin igerbu fuqna u bħalanja bla mismuha il-ħajja tnin. Imma ltqajna, imma tħabbejna minn għajnejna qrajna l-fema ta' xulxin, ferħanin, xrar nar moħra żewwiġna u bil-ġamra li kebbisna saħħaħna donnu b'sarna kemm riħ kiesak se jreżżaħna għalli ġej. Imma l-xejn għamlu wieqfem beħruxija u sqawwija x'il-ġamra ma tintefa' bebda kesħa, bebda resħa. Għalkemm ġensek ġens barranija l-kelma tiegħek, għalkemm lewni le ma jiġbaħ il-lewn żbejjaħ tal-wiċċ tiegħek, sħiħ tħabbejna u fir-rabta ta' mħabbitna dlon kien sejna x'kien jifridna. Fakritunna n-nies ħajjina, bebda ħniena ħset fuqna għax riditna mifrudin. Min xulxin min se jibedna la ninħabbu. Hekk kif qiegħda ġewwa jdejja fuq ħaddejja dawk ħaddejk, lejk inħares u nitaxxa, naħlef sewwa li ma tbedna ebda bnewwa, ma jberridna l-akbar hemm, ma jifridna ebda sem. Kemm ninħabbu, hekk imbeda minn xulxin stajna nibqgħu mifrudin, imma kellna żgur niltaqgħu għal xulxin sa mill-ewwel maħturin. Ma setax il-mewġ ibedna. Kif se dredna l-ħruxija ta' madwarna, kif se tifridna minn xulxin. Jażil dik l-ewwel poeżija apposta għal raġunijiet personali ħafna, imma forsi hija ċara. Nixtieq nirringrazzja kull min qiegħed għal dan l-avveniment sabiħ għal Użar Briffa. Biss ukoll nixtieq illi inżommuha b'mod informali, bl-imħabba kbira li żgur li għandna lejn Użar Briffa. U allura ħanamilha b'mod anki ad hoc minn se jaqra. U nixtieq qed nara l-Viktorja li tkompli hi fejn ħallejt jien. Hekk jogħġbok Viktorja. Għandek tibet biċċiet? Lill-ommi. Benninni ħanorqot, benninni bil-ħlewa, kull diqa nessini kull dnewwa. Benninni bil-lajma, tal-eħnek jirtot, benninni, ekka bil-mot. Aħbili li hemm barra qed jokrob ir-riħ, bħal ruħ qiegħda tfittex għal xejn il-mistrieħ. Benninni, nessini kull diqa, benninni bħal meta kont xkejken fin-nieqa. U l-għanja tennili, l-għanja ta' dari, ta' tfajjel imqareb mitluf ġewwa x-xari. Iżdommu wisq talbet li twajjeb bambin u dan it-triq sablu għaliex hu ħanin. Jinġrali bħat tfajjel, dbet wisq mid-dar u kollox sibtini sakemm il-lejl sar. U nfirxet ir-resħa u dlam fuq ix-xari u sfajta jimmejjet imriex minn dwari. Fejn taf, għażiż ommi, kemm ra li ben tiegħek minn xhin tal-aqdaru u nfiret minn miegħek. Benninni, fissidni bħal dari. Ekk, iva daħħal subajk ġewwa xari. Wannili bil-ħlewa, il-għanja tas-sewwa. Bernard, tista' tgħidilna xi ħaġa ftit fuq anke mod ġenerali jew anke forsi il-poeżija li qrajt jien u li qrat Viktorja fuq hekk improvviżament. Jiena dil-poeżija toġobni immens għall-inverżjoni ta' ruoli li fiha. In-ninna nanna flok kantata mill-om biex jorqod liben, kantata mill-liben adult imma fih għatem it-tfulija lill-om bħala bżonn. Ġifieri jinbidlu ir-ruoli u tinbidel ukoll il-funzjoni minn funzjoni ta' traqqit għal talba appell tal-adult biex jitreġġa lura t-tfulija li titraqat. Taħseb li hija imma kif tajt, skużani għal-inbis ovvjament, it-transfer minn ta' tifel għall-adult jew baqa' tifel? Jien naħseb hemm ftit mit-tnejn f'xulxin.
it-tifel jixtieq li jikber. Meta konna tfal kollha ngħidu wara kbar jagħmlu li jridu u nixtiequ. U l-kbir iktar ma jikber, iktar għandu storja waħda x'jgħid il-passat. Ix-xjuħ ħarsu lura u l-żgħażagħ ħarsu l-qudiem. X'imkien ta' żewġ ħarsiet, retrospettiva u prospettiva jridu jintaqgħu, ma finalment huwa l-istess bniedem. Grazie. Għandek poeżija oħra? Mill-ġdid poeta. Il-ferħa ta' bla tarf li jien poeta darba ħassejt u bkejt bil-qalb mimlija x'in lona ħolm tal-ħajja għannejt. Għannejt l-imħabba u r-rexa tagħha, is-serħ, il-ferħ ta' min jitgħannaq magħha. Għannejt il-wesa fejn ix-xemx raħlija, is-satar tbus u tħaddan bl-akbardija. Għannejt il-wid sewdini fejn bot mill-lejjaq, bot midwejjaq, xtaqt ngħix waħdini. Għannejt fuq kollox l-anja tal-mewġa kibja fis-sariet sajfija, il-leħħa bajdanija tal-jili msaħra mill-bewsiet qamrija. Għannejt bil-qalb żagħżugħa, għannejt mimli bil-ħrara, stmellejt il-fruqa ta' triq dellija, il-kruha ta' djar kennija. U pala sfur imġennena sbuħija għalon it-triq, bla niket u bla diq, erħejta l-enija. Għal żmien nixif li lana ġewwa qalbi, il-ħalf erid li talbi, u f'telfa ta' dlam kbir, id-dawl l-erajt, u sfajt tal-waħx il-sir. Mallum erġajt għalon it-triq tal-għana. Reġa madwari dawl il-poezija in is-seldija, u smajt is-sejħa żbejħa ta' min ġo qalbu jaf li hu poeta. Ħanaqra poeżija li Rużar Briffa kien ippubblika l-ewwel darba f'gazzetta lokali li kienet gazzetta satirika li jisimha L-Ħmar. U meta studenta tiegħi Xana Spiteri kienet tagħmel it-teżi tagħha ltaqgħet ma' dil-poeżija u dil-poeżija vera stunat f'dak l-ambjent ta' poeżiji umoristiċi, sarkastiċi, politiċi kontra n-nisa tipiċi ta' dak iż-żmien. U kienet marret issaqsi l-Oliver Frigieri u Oliver għalla dik ta' Rużar Briffa. Imma b'titlu differenti, kien jisimha Ħsieb. Ma kienx taf qabel. Jien ma kontx naf laqas fil-fatt. La jien u laqasi. Imma spikkat mill-ewwel il-poeżija u għedna di mhux posta u di ta' xi ħadd li l-poeżija speċi jgħixha mhux jiktibha bħala parti mill-attwalità li tgħaddi speċi. U meta pubblika bit-titlu Xewqat u qiegħda fil-ġabra li kien għamel Oliver fil-fatt. Kien għadu żgħir ħafna meta kitibha. Li kont żbejjaħ daqskemm żbejħa l-warda li tarwen qalba ħalli tbus ix-xemx. Kont niftaħ qalbi ħalli tgħanni l-anja li bħala żbejħa fost il-għana m'hemmx. Li kont imdawwal bħal mimdawla l-kewba u ta' fil-leħħa x'in il-lejl isir. Kont nola l-fuq mill-art mudlama u nżowweġ qalbi ma' xi qalb tan-nir. Imma ġala darba qalbi qalb ta' flija u bniedem jien li niksaħ bliċkemm riħ. Jien ħtieġ nibqa' li jien poeta imġennen għad-dawl tal-ħajja, noħlom is-sabiħ. Hemm xi kumment fuq li qarajt u forsi xi anke esperjenzi personali. Għax naraħ personali ħafna kuża. Naħseb li għal ħafna minnkom huma. Għal forsi anke jkun hemm element Ninsejt jismek, skuża. Rita. Għana għara bieċa bat tiġi inti. Min għaw il-għarreja u kol, xismek? Jasmine. Jasmine, mela. Nista' naqra? U nixtieq nikkommenta wkoll.
Jiena tliet poeżiji li għażilt, jiena Jasmine Sharples għal ma jafnix, u Jasmine Sharples. U tliet poeżiji li għażilt jittrattaw is-solitudni f'Rużar Briffa. I mean, is-solitudni kienet xi ħaġa li kienet karatteristika tal-personalità introverta tiegħu u mod partikolari għaliex mhux għax ma kienx jħobb jirrelata man nies għax aħna nafu li kien qalbu tajba ħafna ġifieri, imma naħseb li n-natura tax-xogħol tiegħu peress li ħadem ma' nies li huma morda bil-lebra u anke morda tal-ġilda. U bata ħafna anke meta mar pereżempju l-Indja, Kalkutta jistudja hemmhekk, ġie espost tar-realtà tal-mart, jiġifieri, u għal xi raġuni kien jgħaddi ħafna ħin jaħseb iktar milli kien bil-Maltin labla fil-vojt, jiġifieri. U xtaqt nitratta daw tliet poeżiji, waħda jisimha Waħdi, l-oħra hija Waħdi u varjazzjoni, u l-waħda li ħanaqra issa, forsi mbagħad naqrahom iktar tard l-oħrajn, jisimha X-xitan jiżla. Jiġifieri wieħed jifli t-testi ta' Rużar Briffa. Pereżempju jagħmel referenza mhux l-arba ġifieri għal-ġuf. Ġifieri u jiena naħseb jekk hemm post fejn inti veru tħossok waħdek, ma tkunx tewmi ovvjament. Hija l-ġuf fejn inti qiegħed waħdek u m'għandek xejn iktar fotej li għandek l-ambjent ta' ommok, speċi, ma huwa spazju protett u waħdu. Juża l-kelma dieq u jirrima ma' triq u fil-fatt il-poeżija li ħanaqra X-xitan jiżla tfakkarni ħafna f'xena mill-film Le Miserable on my own fejn għandek l-attriċi bix-xitan jiżla u qiegħed kant on my own waħedha u hawnhekk il-poeta Rużar Briffa fil-poeżija X-xitan jiżla jiddiskrivi lilu nnifsu u l-pajsaġġ tax-xita tad-dieq jiżla ġiju qiegħed immers dix-xita jiżla u x-xita ta' dieq. U x-xita ta' xlokk. Ġifieri u mhux tifittex li jistken, ġifieri għax jgħid li hu f'nofs ta' triq. Ġifieri jibqa' hemm, ġifieri mhux ngħid kuntent imma qed jaċċetta d-dinja. Imma mbagħad fl-aħħar joffrilna twist ma ngħidlek pożittiva u jgħid li r-riħ dur u r-riħ li sa jdur jiġi minn riħ fuq ħajneħħi l-mart. Ġifieri, ħanaqra issa wara li tajt naqra sfond għal il-poeżija. Ix-xitan jiżla. Ix-xitan jiżla u nieżel ukoll id-dieq u jiena waħdi. Waħdi fin-nofs ta' triq. Xlokk li ma nħobbx jien. Għaliex għajjien. Ix-xogħol jidhirli twil, kemm twil, ħolm mingħajr talf u xejn tibdil. Ix-xitan jiżla bil-mod u jiena waħdi bil-mod, miexi fit-triq bid-dieq. Imma għada rieħ ieħor jonfilna fuq l-art u għada rieħ ieħor ikeċċi lill-mart. Ħanaqra l-oħra. Skużawni imma l-vista tiegħi naqra batuta. U barra l-vista batuta d-dawn naqra baxx, allura jekk neħel u nitfaċċenti mhux f'posthom, tanċiet nara. Waħdi. Waħdi tlajt l-oljiet ħadrana. Waħdi nżilt qalb il-widien. Waħdi, dejjem waħdi. Libra fraqt mejjum mamkien. Ma ċħat qatt tislim ta' ħbiebi imma slim waqaf ma' triq. Għaliex ħadd ma rid jissokta, kulħadd bih jagħmel id-dieq. Sibta żmien li l-imħabba se trassaqni lejn lan. Imma f'nofs it-triq imwera bidlet ma' serħan. Waħdi kont xin delli lena għal xi żmien qed jersaq rajt. Ħadd ma qasam id-dieq miegħi x'in jitbiet id-del rajt. Waħdi ksaħt x'in faqgħu fuqi ħajjelbuni srib tan-nar. Waħdi kont x'in rajt il-arqa sew x'in ħsibni fġuf id-dar. Dejjem xtaqt li ma nkunx waħdi, dejjem xtaqt imħabba u ħbieb. Imma ħadd ma jrid jgħinni biex talan insib il-bieb.
Għatin waħdi il-bib insibu, nidħol minnu lejn il-għan. Waħdi nħoss il-ġentalena li l-infittex bla serħan. Jew għat waħdi l-bib insibu u għax waħdi ma niflaħx. Għalix nibza illi waħdi dak li ħlomt jien ma narax. Il-bieraħ kont imdejjaq seftur ta' swiet il-qalb. La sibt serħan fi ħsiebi, lanqas serħan fit-talb. Il-bieraħ kont imdejjaq bla naf lanqas għaliex. Xi ħadd weġġa' qalbi, ma nafx min kien u biex. Il-bieraħ kont imdejjaq u għaddi li ħsieb ħażin, rid naqbes minn fuq Hastings u mhux bid-dieq in-nin. Il-bieraħ kont imdejjaq fi knisja żgħira nħebejt, fid-dlam u fis-skiteri id-dieq tal-ħajja nsejt. Stħajjiltni li fġu fommi għal-ken u l-benna tħalt. U minn tant dmuħu niket jien sibt is-serħan f'salt. Sittax kien l-anniversarju kol, tifri huwa avveniment ukoll importanti illi din l-attività qiegħda organizzata eżatt f'daw iż-żminijiet. U xtaqt allura anki kellu jiġi Viktor ukoll, imma ma setax minħabba t-temp. Biss ġew illi sfortunatament ukoll ma setax jiġi minħabba problemi medikali ħanajtek. Kellu bat il-dokumenti ta' Viktor ma xi ħadd. Proset. Ġifieri forsi naqraw daw l-ewwel u mbagħad niġu għall-poeżija. Inti għajdli kif tħossok aħjar. Għax Viktor kiteb xi affarijiet. Il-legami li kellu Rużar ma anke ma sda stretta u xek. Proset. Eżatt. Allora bat niġu ukoll nerġgħu għall-poeżija. Ovvjament min jixtieq jgħid xi kumment iktar ikun. Yes, ovvjament. X'għad jiena. Skużani. Qabel tibda min jixtieq tiżinbif, għax il-teska. Min jixtieq? Yes, please. Mela, Viktor qed jaqsam magħna xogħol li għadu mhux ippubblikat, qed jaħdem fuq biċċa xogħol bħalissa. Bidu ġdid fil-belt, strada stretta. Id-dar żgħira u qadima lilna n-nies tiegħi li tilfu darhom fl-aqwa tal-Blitz kienu nataw fit-tarax ta' strada stretta, kienet tiġi fuq in-naħa ta' wara tal-Knisja u l-Kunvent ta' San Franġisk. Fiskietu l-kalma tal-Għabex konna nisimgħu l-patrijiet ikantaw l-asar. Kienet roqa kwieta, fitri li aktar l-isfel kienet mimlija moviment, biġliet ta' spiss, kultant imdemmi, bejn Maltin u Baħrin, soldati Ingliżi, bil-pulizija lokali, mażulina apposta u dawk militari jintervjenu bil-lembuba u jkaxkru l-Ingliżi fis-sakra sewda lejn iċ-ċib tal-Main Guard. Min kien jibda l-ġlied u min kellu raġun mhux dejjem kienu faċli tgħid, imma naħseb li ma kienx fl-interess tal-Maltin li nafru l-kummerċ ta' kull xorta li kien sar, jisir fi strada stretta. U allura fuq xiex kienu joħolqu dal-kjassi il-militari
on-shore leave jekk mhux fuq il-favuri ta' xi barmaid jew sempliċiment għax l-alkohol żejjed kien jitlalhom għal rashom u jitilfu kull sens ta' raġuni. Din it-triq dejqa fil-qalba tal-belt minn dejjem kellha storja. Jingħad li kien hawn li l-kavallieri kienu jidwellaw biex isolvu differenzi personali. Ħafna drabi fuq xantużi u żeffina barranin, bot minn għajnejn il-Grammastru u l-Inkwiżitur, li f'xi każi wkoll kellhom il-korteżani favoriti tagħhom. Uħud minn dawn ir-rakkonti ta' passjoni u dbaħrit kiteb dwarhom Giovanni Bonello, fatt ta' artikoli riċerkati li wara nġabru f'sensiela volumi mill-Fondazzjoni Patrimonju Malti. Inċidenti ta' din ix-xorta jidhru wkoll fit-Tritku Malta 3 Collections of Tales and Narratives 2001 u 2003. Maħruġ mill-Fondazzjoni Edward de Bono, Malta, b'kitba ta' Robert Attard u illustrazzjonijiet ta' Kenneth Zammitta Bona. Fl-aħħar gwerra, dik il-parti ta' triq parallela magħha, Old Bakery Street, magħrufa wkoll bħala Strada Forni minħabba li darba kienet ħaddan il-Fran tal-Ordni, kienet saret borġ ġebel tul niżla ta' żewġ blokki. Mill-Berġa ta' Franza, fras in-niżla, saħdejn il-Knisja ta' Santu Wistin, li għatlin tlaqtet sew maġġar fiċċa kollox. In-nannid baqgħu dejjem tal-fema li dik seħħet bl-interċessjoni ta' Santa Rita, li kienu ferm devoti tagħha. Anki l-blok ta' qudiem il-Knisja, fejn kien hemm il-maħżen u l-ħwienet tal-antikitajiet ta' Ginger Little John, sar terrapin. Meta ttella l-blok bini ġdid li sejjaħ Vincenti Buildings, appartamenti mlaqmin tal-Puliti, fejn kien joqgħod il-poeta Rożar Briffa, dan qasam strada stretta fit-tnejn. In-naħa ta' fuq, djar u uffiċini, u naħa t'isfel, ristoranti u ħwienet tax-xorb miżowda laba, ta' twisti li qatt ma naqsu minn parruċċani jfittxu l-labra, card tricksters, bejja tal-arloġġi tal-id u l-barmaids ta' kull età. Saħansitra uħud mingħajr taħt l-età li bħala priża infittxija kienu jitrawmu kultant mill-istess sidin jew ġenituri tal-ħanut mingħajr il-permess meħtieġ mill-uffiċċju tal-kontroll. Dawn kollha kienu jdawru l-ekonomija sewda tal-lokal. Imma skont George Cini fil-ktieb tiegħu Strada Stretta, it-triq li darba xelet il-Belt 2010, l-aktar imħallsin tajjeb kienu l-mużiċisti li kienu jagħmlu ħemel flus. Insomma, Strada Stretta kienet il-mekka ta' kull min għall-għajxin kellu jiddependi mill-flotta fil-port. Madankollu, meta wara l-mewt Tommy tlaqt mill-ħamrum u mort noqgħod il-Belt man-nanniet, l-aqwa era ta' Strada Stretta kienet diġà għaddiet. Kien hemm żmien meta triq kellha qatt ta' dancehalls fejn artisti tal-kabarè Maltin u barranin kellhom patronaġġ qawwi. Bosta minnhom kienu jaħdmu b'timetable bejn Strada Stretta u Balzunetta fil-Furjana. Dak il-kwartier li għal snin twal Oliver Friġġieri baqgħet wissih biex idawwar wiċċu meta jgħaddi minn hemm. Ma skantajx meta qalili għax niftakar li bosta kienu l-Maltin li malli jaslu l-kantuniera ma' triq Santa Luċija kienu jfittxu jiksru l-fuq jew l-isfel. Basta mhux dritt fil-qalba ta' Strada Stretta. Mina xibża, mina xitkaża, mina xiddejjaq li xi ħadd jarah f'dawk l-inħawi. Illum Strada Stretta, kif kont nafa jien, għaddejja minn bidla fundamentali, bidla naturali imposta mill-modija ta' żmien. Bidla li nistgħu nsejħula ir-rixximent ta' triq storika. ħafna li qal li kiteb ħafna minn ċerti aspetti kif dan issa konti ħalli ħafna mill-aspetti li kiteb Victor huma viċin ħafna għall-memorji tiegħi. Għandek ħaġa li kompetizzjoni ma' Balzunetta dejjem Mela naħseb iktar waħda adattata tal-violin. Titlob skuża ta' hawnhekk ukoll illi minħabba t-temp u minħabba l-mart ċerti aspetti kellna nbidluhom. Ġifieri kellna violinista, kellna l-klergijo
il-mezzo sopran, illi għamilna esperiment sabiħ li rehearsjaw ċerti versi ta' Rużar Briffa. U Emel fuq il-pjano li rehearsjajna minna ġimma nirrehearsjaw ċerti affarijiet, kollha mardu. So, nagħmel apologija li imma xorta tnieħu gost, jiġifieri ma kif semmejt il-vjolin ftakart. Violin marit. Violin fidejn il-pupletku. Fidju it-triq tal-Baħrin. Marradi minn qiegħed idoqqu. Blaħlewa lażmatku violin. Min jitfa' xi sol ta' xħanin, l-oħrajn jitkellmu ħażin. Maestro Clemente de Montereal, il-prim fost il-primi violini tar-Rjal. Ir-Redwardu seba' kien ħadlu bidejh. Mhux ċaċċa Lolita, biss itlu xoftejh. Illum Clement violinista fit-triq il-Baħrin. Clement il-pupletku iħanxa l-violin. Għandek xi ħaġa x'tajt. Le, ġasta xina di mal-li rajta għadda film qisu minn qudiem għajnejja, tant smajna fuq Strada Stretta imma x'mexxa hawnhekk imma id-Baħrit, id-divertiment, però mbagħad taqa' traġedja kollha tal-violin marit u tal-violinista, qisu l-attitudni tan-nies lejh inbidlet, qisu ma jiswa xejn. Ħaġa oħra li fakkartu waqt traġedja li kien il-Viktor rigward id-duelli. Iva. Illi hawnhekk hawn ukoll engraved mal-ġebel, slalom, fejn meta kien isir duell u imut xi ħadd kienu jagħmlu sinja għadhom jeżistu sal-lum. Fil-fatt għall-poster tal-Carmen użajna wieħed minnhom aħna. Hemm wieħed qiegħed isir fatt It ma jew just across or beside? No, just across George Ebla, naqqax, ġifiri milċa ħad d-duwer. Għawx, wieħed sta' krissi. U ħabib tijaj ħal intrattija, u sajnieħ fil-karċa. Il-ħawit ġifiri il-notata li sali quiz. Le, meta jkunu ċaħat fil-duwer, kienu jgħamlu għek. Mux wieħed għabda, għax Strada Stretta sfortunatament kienet posta d-duelli. Kommenta fuq il-puplet u li Yes. taħseb minn il-puplet. Skużana xed ninsa li hemm bżonn il-mike biex jiġi rikordi, biex jiġi rikordi. Meta titkellem fuq puplet ku jdoq violin. Għand qed iħanxar il-violin fil-fatt mhux qed idoq. U fil-fatt qed jagħmel referenza għal ngħidu aħna loss of function ħalejtek. Jekk qed iħares lejn il-poeżija u fil-fatt hemm varjazzjoni tagħha il-poeżija darba minnhom toħodlu bidejh dik x'isimha u fl-oħra l-oħra bisitu. L-oħra bisitu. Hemm referenza rajt milli rajt. Ħafna referenza għal kelma idejn. Idejn, semmija xi 4 darbiet fil-poeżija ġifieri. U hija xi ħaġa li timpressjonak għaliex violinista x'jagħmlu violinista ħanejtek. Idu subajh, l-aġilità, d-desterità ġifieri, u dik spiċċat u fil-fatt mhux huwa tidoq imma l-violin li qed titħanxa l-violin u marit. Fil-fatt hekk isimek mis-sejs il-violin marit. Jiġifieri. U di riflessjoni tal-kelma, referenza tal-kelma idejn hija xi ħaġa f'waħda mill-varjazzjonijiet veru evidenti. Forsi kif kuna mużiċista aktar jista' jikkonferma, meta l-injam jibda jmur tal-violin jgħidu li qed jimrat. U hemm daqsxejn u kien tabib għandu x'jaqsam mal-mart. Mhux l-artist, il-violin ukoll kien marit. Fakkar il-kummenti tagħkom fakruna ħafna f'poeżija mhux se nidħlu ġifieri ovvjament ta' Pushkin, Mozart u Salieri. Għax waħda mill-bażi tal-leġenda ħanajdulek li tista' tkun vera ta' Mozart u Salieri hija l-poeżija ta' Pushkin. Fejn fit-tieni parti għax hija poeżija twila, propjament Mozart jistieden violinista illi iterter qiegħed biex idoq u Salieri ma jisax jifhem kif Mozart għażel lil dan il-violinista li ma jisax idoq
bħala il-kumir tiegħu fil-mużika. U hemm dialogu bejn Mozart u Salieri fejn Mozart qed jispjega għaliex il-mużika sublimi minn dan il-marit tista' toħroġ biss. Fakkartuni ħafna f'din il-poeżija ta' Pushkin. Issa, skużani, Jasmont inti? I'm sorry. Minu yes, għandi problemi kbar. Issa xtaqt naqra xi ħaġa qabel ma nerġgħu niġu għal-Viktor, ma importax. Għax poeta ieħor favorit ħafna tiegħi minħabba raġunijiet kif ħataraw ovvji huwa Carmela Tart, li m'għandux magħna. U xtaqt u ħloqt xi ħaġa żgħira isu kollax bejn it-tnejn. Ovvjament mhux se nieqaf biex nispjega fejn hu wieħed u fejn hu l-ieħor, u xtaqt naqra ftit biċċiet mit-tnejn. Imma provajt noħloq isa ħaġa waħda. Minuta. It-tnejn isti ma nistax naħdem. Tfajla toħlomx għax il-ħorn tal-ħajja bil-wisq iqarraq u malajr jintemm. U kemm mifiera din il-ħolma tagħna li turi kollox moni bwartu żgħar. U jekk qatt tfajla qatt jiġrilek bħali, ejjandi tfajla tkun imsejkna bħali. U bħali ejjandi biex inħobb lilek bħal ma ħabbejt qatt. Inti ttamajt li jiena ngħidlek iva, iżda kif nista' lilek nittradik meta jien naf li jint ħabbejtni sewwa u ħassejt li klimi forsi qed jennik. Tfajla toħlomx kitiblek Rużar Briffa li għandna qabli l-ħolma fiera tiegħek. Il-ħolma ġelek tinsa kull mu veru u li ġenni nibqa' noħlom miegħek. Int qiegħda l-Ingilterra u fl-art ta' Malta jien, għalkemm hawnhekk minduda ninsabu tnejn flimkien, għalkemm bimħabba sħiħa ninsabu marbutin, il-ħsieb jur il-lejla irridna mifrudin. Issa li tlaqt minn qalbi tari lena u sfajta jien ma naf nitferraħ b'xejn. Inqejjes ħimet it-triqat waħdina mingħajr ma nfittex qatt il-fejn u mnejn. Dak kienu provajt naqqat ftit żewġ poeti favoriti tiegħi. Sa naqra Anja, oġbitni ħafna bħala poeżija x'poeżija kollha tama u għal minu pessimist bħali. Tejn ħafna l-kemm naħseb il-pessimisti huma nies ta' ħafna tama, ġifier ma nafx hekk hux self-fulfilling prophecy u poeżija ta' kuraġġ di. Tibża xejn, la jisba' ħada ġu fil-ġnien jitqal bil-wart. Għat-tanniq ta' xmejxa sħuna, toxa blana, msaħra l-art. Terġa' s-siffa tar-rebbija, tbuż bir-roda u ċ-ċilqija. La tibżax, la jisba' ħada fuq għajnejk jinxef id-dmuħ. Ma tfajliet fin-namra tanni ta' ferħ ġdid ġol qalb il-ftuħ. Fuq xoftejk terġa' tbissima, walli ġej li sbaħ tislima. Tibża xejn, it-tama fada, għada żbejjaħ fuq iżbieħ. Għada l-ħolm, għada l-imħabba, l-ikra għada isir sabiħ. La tibkix Dorina tiegħi, għada tkun iman qamijaj. Waħdi. Il-kelma waħdi Rużar Briffa juża ħafna drabi b'mod litaniku u iħobb jispustja ġieli waħda vers waħda. Il-kelma waħdi jagħmilha versu għalija waħdu. Waħdi, varjazzjoni. Waħdi tlajt l-oljiet xemxija taż-żorija. Ħadd ma qallix għandi nsib bogħod jew qrib. Waħdi sibta l-lema tiegħi dakinhar li tanqet miegħi isbuħija. Lejl u nar, Ġunju, frar, kollha xorta minn għalija, basta l-ħajja dejjem ħajja, hekk għaddew, leħħu, intfew. L-isbaħ snin minn ġuf dinja irridija, misruqin. Ma fil-ħarba ta' snin twal bidlu dwal. Kollox jagħti fis-sewdien, aktar x'tinsa il-lewn ewlien. Ma żbuħija għada miegħi taqsam ferħ u dwejjaq tiegħi.
Għadni dejjem jien, anke jekk kiebi huwa jien, il-poeta taż-żorija, il-poeta taż-sbuħija. Jiena żid pożi oħra, però kont għadni ma qrajtix għax hija pjuttost differenti minn dak li konna qed nisimgħu, sa speċi mhix poeżija personali. Kull poeżija, kull kitba hija personali, imma l-attenzjoni ewlenija tagħha mhix lejn il-poeta nnissu speċi. Li jisimha Poppies. Kemm ħmajra minn ġufek jaffjandra titnissel iżbejħa peprina. B'kemm għena titbewwes ma' xmejxa u tisfen ma' nifsek jarih. Mhux hekk int fil-ħolma kont dertli imma imtaqla bis-siġar sewdini. Imma tfawwar bis-slaleb imnaqxa imma ħiemda bħal qart il-mistrieħ. Mhux hekk imma mnikta kont ħlomtok, imnikta bid-dwejjaq ta' qalbna, fjandra, ja fjandra, sabiħa. Dem ħutna, kif tista' tinsih? Dlong triet ma' kliemi il-wart aħmar, xi ħaġa bejniethom intqalet u twassal f'widnejja ma' żiffa fil-ħemda tas-sikta dal-kliem. Mill-qalba ta' qalbna żagħżugħa titwielet il-ħmajra peprina. Mill-anja ta' qalbna ferrieħa ta' xmejxa tmur tkattar isliem. Għax qalbna għada ħajja bħal dari. Bħal dari għada tħobb iżbuħija, mhix mejta, biss riqda tistenna tan-nas jiġi t-tmiem. Il-problema ta' dil poezija hija li tibqa' dejjem attwali, li il-mewt u l-gwerer u l-vjolenza bejn il-bnedmin jibqgħu sfortunatament dejjem attwali, jibqgħu dejjem xi ħaġa li jridu jikbu fuqhom il-kittieb għax il-bnedmin mhux biss ma jitalmux mill-istorja u l-istorja mhux biss tirrepeti ruħha, imma naħseb il-bnedmin iħobbu jxommu riħa tad-dem ta' ħaddieħor u dejjem, ġifieri aħna nħarsu lura lejn l-istorja u naraw ħruxijiet kbar u nitniktu meta nħarsu lejn ix-xeni, speċjalment li tippreżentanna Hollywood, jippreżentanna Hollywood b'entużjażmu kbir, mal-verità li m'għandniex bżonn, ma tantx għandna bżonn Hollywood biex naraw dak li qed jirrakkonta Rużar Briffa hawnhekk. Naħseb jien bdieqa kbira, speċi il-ħafna uċuħ tal-peprina, l-peprina sabiħa, ma il-peprina tar-riħa tad-dem. Somma ngħidilha jien. Fl-aħħar ta' tmeninijiet ġewni sitwazzjonijiet li nkun xbajt minn kollox, sitwazzjoni li anki qiegħed fiha f'dawn il-momenti. U kont ktibt fuljet modest ħafna. Imma użajt Rużar Briffa bħala bażi ta' attakk enormi kontra Malta pajjiżi, ġifieri għax tant kont ġbajt illi ħriġt il-frustrazzjoni tiegħi fi ftit versi, imma l-bażi tagħhom kienu kont użajt, abbużajt nista' ngħid lil Rużar Briffa. U xtaqt naqra biċċa żgħira ta' biex forsi intikom idea kif Rużar Briffa influenzani mhux biss mill-lat personali emozjonali, imma anke mill-lat tista' tgħid ma ngħidulu hekk mill-iktar sens open u miftuħ ta' politika.
U l-kotra għamet f'daqqa. Skużawni, rrit nispjega ħaġa żgħira, ma nafx kemm tafu x-xogħlijiet ta' Norbert Attard, il-litografija. Dak kien għamel serje immens interessanti fit-tmeninijiet. Fejn juri pajsaġġi Maltin, imma kienu litografija. Fejn il-fortizzi tagħna u l-Maltin kollha daw il-personaġġi ma isna nemel madwar dawn il-fortizzi. Dak huwa ftit importanti x'in kellha sentenza minn hawn ma tiftijax. Il-kotra qamet u f'daqqa wajtet u t-tikek Norbertjani naqdu u bajta waħda u reġgħet għajtet jien Maltija u bajta waħda bleħen wieħed u l-kotra għannit f'daqqa u bħal full stop sħiħa bleħen wieħed wersqet jien Maltija. Ovvjament il-relazzjoni bejn iż-żewġ naħseb hija ċara. Min hawn kontribuzzjoni oħra? Anke minn dawk li hawn preżenti ta' jew xi kummenti fuq Rosa Briffa kif influenzana. Ġbidni l-poezija l-bira u eżatt il-kontra ta' The Beatles yesterday, għax dawk kienu blank wit yesterday u dak il-bira kellu dwejja. U kien hemm frażi diqa tan-nin li ma jħallix id-diqa tnin. Li jien it-tnin id-diqa. Orret, Li jien spiċċati xi speċifikazzjoni. X'iktar kummenti iktar possibbli tużar ma influenzax lill-pubbliku. Jiena waħda mill-mistoqsijiet tiegħi hija u mhix ċert għaxxi qatt ma nexxi weġiba li qasir mistoqsija qasira, forsi kien hawn min jixtieq iweġibha. Għal jiex huwa daqshekk popolari. Ġifieri anke llum. Speċi x'hemm fih dal-poeta imnikket riservat illi jagħmlu daqshekk li jiġbed tant stajt is-simpatija x'isek qed titkellem fuq xi preżentatur ta' television li iġiha lin-nies iħossu dak li qed iħossu b'xi mod. Naħseb waħda mill-affarijiet u kont qed naħseb fuqha jienu nisma' sħabi jaqraw hija l-mużikalità tal-versi tiegħu, ir-ritmu tiegħu. Ma mhux hu biss għandu ritmu, mbagħad ovvjament hemm fatturi oħrajn, imma naħseb l-istejjer arwenin li jirrakkonta. Anki l-fatt, per eżempju, dik il-poezija impressjonatni, l-istess waħda fil-fatt li semmejt inti, meta jgħid li speċi mhux biss jagħti ħiel ta' suwiċidju, ta' xewqa ta' suwiċidju, ma jgħid ritmu naqbes minn fuq Hastings. Nimmaġina li ma tlaqatx tajjeb ħafna dik l-idea speċi fi żmienu u naħseb anki llum kważi ma x'hemm fih illi jiġbidna tant leħna l-kol. Xtaqt li forsi nispera li anki kun hemm oħrajn, imma d-domanda tiegħek nħossha ħafna qrib. L-openness, it-trasparenza, jien ma nħoss distak meta qed ikellimni ħanajda hekk mod modest Rosa Briffa, ma nħoss distanza. Issa inti semmejt ħaġa immens importanti li nħossha li hija r-ritmu. L-imħabba tiegħi għandi lejn Rosa Briffa qiegħda wkoll ibbażata li meta naqra għax il-poeżija b'rispett lejn kulħadd ovvjament, ma narejx ħaġa ta' qari, hija ħaġa għalija hija ħaġa tal-udid. Irrid nismagħha, mhux nismagħha minn ġewwa, trittinat. U f'Rosa Briffa nħossu ħafna r-ritmu personali. Ara mill-ewwel ħan inġibed u mill-ewwel ħajġenni iktar nidħol f'dettall f'dak li hu qed jgħid, meta mbagħad il-kontenut li hu bbażat fuq ritmu li qed inħoss jien, li qed nħossu ħafna, allura l-kontenut ħajġi iktar ċar meta m'hemmx dik id-distanza, mhux qed jaħbi kif għadt inti s-suwiċidju. Is inti għad ħaġa oħra li hemm oħrajn ukoll li għandhom ritmu, imma r-ritmu ta' Rożara li hija personali nħossu immens intimu miegħi, anki jekk nista' noqgħod sejjerek ġurint il-bit tiegħu, u mbagħad hemm il-kontenut li trasparenti immens. Ġesman.
Sakar, just Dini mistoqsija li jiena saqsejda ħafna drabi li l-nifsi għaliex Rużar Briffa huwa daqshekk ħanejtek magħruf u f'ċertu maħbub. L-għamlet qatt ma kellu ossessjoni bih innifsu li jrid ikun il-poeta bħalma forsi seta' kellhom poeti oħrajn li jridu speċi jistabbilxu ruħhom parti mal-kanoni ħanejtek tal-letteratura pubblikata. Tantu hekk li l-ewwel xogħol tiegħu ħarġu veru tard, la naf kellu 54 sena, qasna f'56 sena, ġifieri veru tard. Ġifieri u kien jippubblika għax kien jikteb fil-leħen il-Malti, pereżempju, għandu diversi poeżiji, imma qatt ma fittex li jkollu ħanejtek antoloġiji tiegħu u kodba tiegħu, fil-fatt iktar il-kitbiet kollha tiegħu barra x-xogħlijiet li għandu bit-Taljan, ġifieri mhumiex daqshekk voluminużi, ma kienx jiddejjaq pereżempju li f'momenti ta' ħajtu meta kien veru għaddej minn momenti diffiċli, pereżempju bħal meta mittitlu l-ewwel mara jew pereżempju meta kien hemm il-pesta fil-1936. Kontrarju għal dak li jgħid li kultant il-poeżija tiegħu hija ħarba, escapism. Fil-verità hemmhekk tant kien traumatizzat li laqqas seta' jiġi ispirat biex ikun jista' jikteb fil-fatt meta mar l-Indja pereżempju. Iż-żmien li jagħmel hemm kull ma kiteb xi ftit f'Rużżar. Jiġifieri isa il-muża ħanejtek mietet. Imma fil-verità hu qatt ma ried ikun ħanejtek jistabbilixxi lilu nnifsu bħala poeta ħanejtek jidolu għall-letteratura Maltija. Fil-fatt anke aktar għal-kitbit tiegħu, pereżempju jiktibhom fuq biċċiet tal-karti u pakkett ta' sigaretti li ma kinux sigaretti li kien ibejjeb ma' xi mija kuljum, jiġifieri li mbagħad fl-aħħar mill-aħħar spiċċaw biex kienu l-kawża għalfejn miet bil-kanser tal-larynx. Jiġifieri u hija ħasra għaliex veru miet feta żgħira. Jiġifieri naħseb l-idea tiegħi għalfejn hu daqshekk popolari għaliex barra ritmu huwa poeta aċċessibbli ħafna, ma narax astratt u immedjat. Jiġifieri jiena li għaddej minn problema f'ħajti naqra poeżija u nista' nidentifika immedjatament magħha u din l-immedjatezza ngħidlek tal-qari ta' Rużar Briffa jagħmlu relevanti għal min jaqrah matul iż-żmien kollha. Din hija l-esperjenza umana, dan huwa l-frott tat-tiġrib uman tal-awtur. U minħabba fek naħseb li jappella għan-nies għaliex fihom jaraw li l-infushom. U allura ħobbuh ir-Rużar Briffa għax hemm l-umaniżmu tiegħu, hemm l-onestà tiegħu, ir-rettitudni tal-karattru tiegħu, ġifieri u hemm il-verità, is-sbuħija u l-verità u l-onestà tiegħu, u allura min iħobb il-letteratura u min iħobb il-ħajja jista' jaqra f'Rużar. Anke meta jagħmel allużjonijiet għas-suwiċidju, ġifieri dawn huma ftit u ħfief. Ma ħafna drabi fil-poeżija tiegħu, fit-truf tal-poeżija tiegħu ikun hemm momenti epifaniċi ħanejdilhom hekk fejn tara t-tama u l-ottimiżmu ħanejtek. Allura dan huma l-esperjenzi tal-bnedmin u ħafna inklusina l-ewwel wieħed meta aqrom ħallu nimxi l-qoddim u jispirawni anke fil-kitbiet tiegħi stess. Ġifieri ħafna drabi. Naħseb jien li ma nafux daqshekk mill-viċin, l-ewwel ħaġa li laqtitni kienet ċertu element ta' ħlewwa, ċertu softness li forsi tiġbidni lejh, li speċi bla ma trid ikun qed jikteb fuq xi ikun qed jikteb jekk hemm il-ħlewwa qed tiġbdek il-ħlewwa speċi. U dik għandu element qawwi fiha naħseb għalmenu fit-tliet poeżiji li għażilt jiena ħassejthom fit-tlieta li huma anke f'xi ħaġa bħal mill-ġdid poeta li tista' tinstema' naqra narċisista anke bħala isem tipo mill-ġdid poeta taf kif, imma mhijiex vera ħelwa fil-verità. Naħseb diffiċli biex toħroġ ċertu ħlewwa minn dak it-tip ta' elementi. Jiena ma lħaqtux il-Rużar Briffa.
ma missieri kien daħħalhom li ġew id-dnejja. Kien dejjem itambar u di benninni ħanorqod kont nismaħa kull filgħaxija. U l-istorja tat-tabib li kienet jaħdem mal-lebrużi, meta kbirt u mbagħad bdejt naqra, bdejt nifhimhom b'mod ieħor. Biż-żmien li kelli jiena. U vera kif qalet Viktorja mċertu ħlewwa. Dak it-tabib li ma tibżax minnu mhux bħal meta konna żgħar. Imma tabib li qisu qed ħossa wisq fuq il-mart tal-pazjenti tiegħu. Qisu wisq toqol. Mhux qed jitfaħħu minna fuqna ta' ġifieri ma tista' tagħmel xejn ċerta mart. Sax tagħmel xejn. Dik u iktar ma tikber u mbagħad tibda tifhimhom mod ieħor. Jiena nixtieq nirrispondi barra l-affarijiet ovvjament sbieħ immens li qed ngħidu. Hemm ukoll Adrian u ħbib tiegħi is-senswalità li ma jibżax. Joħroġ ċarissima ħafna. Mhux biss li jibki anke s-senswalità sesswali wkoll. Illi anke f'Dun Karm, ħanajtek sa ċertu punt, qiegħda f'Dun Karm qiegħda iktar fuq livell nisnajdilha skużawni ngħidha transcendentali ħanajtek. Imma f'Trużar qiegħda sfaċċatament. U għaw xtaqt anke nerġa' nġib il-Karmela Tard bil-poeżija tiegħu Xoftejk li hu jibbaża fuq Rużar Briffa. Din poeżija ta' Karmela Tard ma qed jikkwota lil Rużar Briffa. Xoftejk l-akbar ġmil tiegħek u għajnejk fihom seħer il-poeżija ta' Rużar Briffa. U jien ħabbejt xoftejk, ħabbejt lil wiċċek, ħabbejtek kollok kemm inti minn fuq s'isfel, kif tnissel fija u f'moħħi seħer kitbet il-versi u kif tqanqal qalbi żniet l-imħabba. U meta naqra Rużar Briffa, inħossu dali qed jgħid Karmel ukoll anke f'dak il-żewġ poeżiji li qrajtien. U dik tiġbidni ħafna lejha. Mingħajr ma hemm ġisma tqal ħafna tajjeb l-immedjatezza tiegħu illi m'hemmx barriera. Mhux il-poeżija li qrajt. l-ewwel kollha. L-ewwel waħda. Stajna nibqgħu mifrudin imxenqin għall-imħabba li xħin qalb sabet lill-oħra bdiet titrabba. Setgħu snin igerbu fuqna u bħalanja bla mismuha il-ħajja tnin. Imma ltqajna, imma tħabbejna, minn għajnejna qrajna l-fema ta' xulxin ferħanin, xrara nar moħra żewwiġna u bil-ġamra li kebbisna ssaħħaħna donnu bsarna kemm riħ kiesaħ se jreżżaħna għalli ġej. Imma l-xejn għamlu l-irwiefem bi ħruxija u sqawwija għax il-ġamra ma tintefa' bebda kesħa, bebda resħa. Għalkemm ġensek ġens barrani, barranija l-kelma tiegħek, għalkemm lewni le ma jiġbaħ il-lewn żbejjaħ tal-wiċċ tiegħek, sħiħ tħabbejna u fir-rabta ta' mħabbitna dlon kien sejna x'kien jifridna, fakritunna n-nies, in-nies ħajjina, bebda ħniena qafset fuqna għax riditna mifrudin minn xulxin, minn se jbedna la ninħabbu, hekk kif qiegħda ġewwa jdejja fuq ħaddejja dawk ħaddejk, lejk inħares u nitaxxaq, naħlef sewwa li ma tbedna ebda tnewwa, ma jberridna l-akbar sem, ma jifridna ebda sem. Kemm ninħabbu, hekk imbeda minn xulxin stajna nibqgħu mifrudin, imma kellna żgur niltaqgħu għal xulxin, sa mill-ewwel maħturin. Ma setax il-mewġ ibedna. Kif se tredna l-ħruxija ta' madwarna, kif tifridna minn xulxin. L-ewwel darba jisni li qed jismaħha, ma tantx jista' jikkummenta. U x'isima? L-innamrata Imħabba xi ħadd barrani. Għaw jistgħu jgħinuna Bernard forsi. Jekk nissejjer sfar. Nixtieq li jitkellmu nis-soħra, mhux jiena jgħidu ġesmu biss. Nixtieq li forsi għax nista' ninterpreta l-istorja ħażina Jimna li l-maratija u kienet Ingliża. L-ewwel waħda. Lejna, anke minn dak li smajt li nixtieq ngħaddi kumment ġenerali fuq il-poetiċità ta' Rużar Briffa.
Ġament meta nsemmu poezija mmorru għal xogħol wieħed, nejn, niftakru ftit xbijat u jista' jkun illi ninsew dak li jiġbidna lehom. Kien hemm kumment iktar kmieni x'jagħmel lil Rużar Briffa aktar milli popolari jiena ngħid bniedem li estetizza l-umanità. Jiġifieri l-affarijiet kollha li l-bniedem jipprova jaħrab minnhom u fihom sab poetiċità. Il-violin huwa marit, l-olliq li jieħu lill-Madonna huwa marrat musfari, il-ħarruba fi Quo Vadis li tara aktar il-bot u għandha dak li bl-Ingliż ngħidulu il-high moral ground, edha fuq għolja mhux għal xejn. Mhux bħal ħuta il-siġar l-oħra fil-wied, tara fil-bot u tara id-difetti umani. Imma l-ħarruba hija matuba bis-snin u hija weħida. Ġifieri għandha forom oħra ta' debbolizza umana. U anke mill-poeżiji li smajna, speċjalment dawk il-momenti fl-opinjoni tiegħi verament interessanti, meta Rużar Briffa jaqgħad is-sabiħ mad-dieq. U anke meta jgħid miġdiet poeta u qed nanni wara ftit u bkejt. Jiġifieri kontinwament il-poetiċità tiegħu ħirġa mill-elementi kollha li l-bniedem normalment jaħrab minnhom. U naħseb il-kapolavur tiegħu speċjalment fil-perjodu romantiku li aħna forsi b'miskonċett norbtu mal-idealizzazzjoni, mal-pajsaġġ perfett, ma kollox sabiħ. F'mument romantiku bħal dak u ħareġ il-poeżija mill-mart, mill-solitudni, mill-metamorfosi, għandu poeżija metamorfosi inevitabbli tal-bniedem, il-bniedem li anki jekk jagħtu jaf mod jagħmel xejn xorta jiċċaqlaq temporalment qed jinbidel. Rużar Briffa kellu ħafna da sens għandu poeżiji. U allura bil-forsi jiġbdek il għaliex rarament tara dil-ħila li l-iktar affarijiet li forsi lilek jumiljawk isiru arti. Ġifi aħna meta pereżempju nħarsu lejn poeżija violin marit, ġament ngħidu jara fejn spiċċa fi strada stretta wara d-differenza. Imma t-titlu jiġifieri id-dedikazzjoni tal-arti poetika hija lil violin marit. Jiġifieri lill-estensjoni tal-marda umana sakemm tiġi mużika imħanxra kif qal Jesmond, imma li għal Rużar Briffa anke l-mużika mhux il-poeżija biss hija iktar ġenwina għax ħirġa direttament mill-mart. U naħseb hemm li nintaqgħu kollha kemm aħna inevitabbilment ma' Rużar Briffa. Għaliex jekk maħna kollegi ftit ilu ċajtajt Adrian bil-kollega, jekk maħna kollegi f'xejn, forsi fil-kariki tagħna maħniex kollegi, forsi fil-livell soċjali tagħna maħniex kollegi, forsi fl-interessi tagħna maħniex kollegi, imma fil-mart il-bniedem huwa kollega tal-proxmu tiegħu. Irid u ma jridx. U naħseb illi Rużar Briffa dik arafa. Li f'ċerta sens aħna kollegi f'ħaġa waħda, kollegi fid-diżastru li semma Adrian l-ewwel. Berna tirrefera għal li xtaq jestatizza l-mart. Fil-fatt it-tieni mara tiegħu Lużett jiżil li jisimha. Tirrakkonta kif u xtaq isir bħala tabib dermatologu ħanejtek. Xtaq l-nies isiru sbaħ. U nixtieq nagħti naqra background ta' x'inhu dal-mart tad-dermatoloġija għax illum ġifieri jekk wieħed ħares lejn is-servizzi li għandha Mater Dei min ġej mis-settur tas-saħħa, allura nista' nitkellem ċertu esperjenza. Id-Dipartiment tad-Dermatoloġija huwa li żar wieħed li hemm. Illum jekk mur tara d-Dipartiment tal-Kardjoloġija għandna xi sitt setups. Imma llum id-Dipartiment tad-Dermatoloġija huwa fost li żar, ġifieri sa ftit ilu kellna sptar Ser Paul Boffa li kien dedikat kompletament tad-dermatoloġija u dan juri
kemm kienet importanti d-dermatoloġija fis-snin 20-30 u wara, il għaliex id-dermatoloġija dak iż-żmien ma kienx hemm fejqan għaliha, ġifieri, u barra minn hekk kien hemm l-ixxu wkoll tal-lebra, ġifieri kellna l-isptar San Bartolmew fejn ġifieri anke ħadem ukoll Rużar Briffa wkoll mal-lebrużi, kien anke ġieli kien magħhom ukoll. Tant kien iħossu empatetiku ħanejtek mal-pazjenti tiegħu, tant kien iħossu ħaġa waħda magħhom ġifieri. U l-mart tal-lebra u l-mart tal-ġilda veru ikraħ, fis-sens jekk ikollok ċertu mart tal-ġilda jaf jisfigurak, jaf inti titlef biċċiet minn ġismek, minn imnierek, u allura estetikament il-persuna tikrih. U waħda mir-raġunijiet li semmi t-tieni mara tiegħu tgħid li hu xtaq isir tabib ta' dermatoloġija għaliex ta' ikun strument biex isebbaħ lin-nies. Ġifieri Rużar Briffa barra mill-fatt li jestetizza l-mart u l-esperjenzi tagħna kif qal Bernard jagħmilhom jidhru isbaħ ukoll waħda mill-missjonijiet tiegħu bħala tabib dermatologu kien li n-nies isiru isbaħ. U dak iż-żmien kienet veru sfida kbira għaliex ma tantx kien hawn tinsix li meta mar jistudja ħal scholarship fid-dermatoloġija l-Ingilterra ikun 1930 something. Kien għadu qasbis ġie skopert il-peniċillina. Il-mediċina kienet veru għadha lura u t-tipu ta' trattamenti li kien hawn għall-ġilda kien veru rudimentari u bażiku. U fil-fatt, l-lum il-xjenza nbidlet u l-lum kifet fil-bidu ħanerġa' nagħlaq id-Dipartiment ta' Dermatoloġija għandu ftit sodod ġew għall-Isptar Mater Dei. Ġifieri għal dak iż-żmien Rużar Briffa ħass li kellu missjoni biex isebbaħ lin-nies ta' madwaru u li kien jaħdem magħhom. Minix ġifieri mitħalla ta' Rużar Briffa ħlif meta kont studjajtu l-iskola. Aħna fi żmieni kien għall-low level tal-Malti. Imma niftakar li kien laqatni mal-ewwel ta' żagħżugħ li kont 15-il sena għaliex kellu element uman. Kellu element li tista' tara f'ċertu affarijiet li tkun għaddej anke bħala żagħżugħ li tkun qed tinbidel, li tkun qed tara d-dinja b'mod differenti. Kellu wkoll ċertu solitudni wkoll fil-kitbiet tiegħu. Illi bħala żagħżugħ tħosshom ukoll avolja tkun żmien li suppost imdawwar b'ħafna nies madwarek. U naħseb però l-iktar element li kien laqatni dak iż-żmien u llum li ġejt hawnhekk qed nerġa' niftakar kien proprju l-element li semma wkoll Jesmond tal-empatija. Naħseb meta għandek persuna illi dak li qed jikteb qed tħossu vera mhux bħal ċertu poeti oħra li forsi jiktbu differenti mhux għax huma ġifieri inqas jew dan, imma jiktbu differenti. Rużar Briffa kien jolqot isu tħossu fil-laħam il-ħajja ngħidu hekk. Dik li nista' naħseb niftakar milli dana, però l-lejla qed niftakar ċertu elementi ta' dak iż-żmien għadda naqra żmien. Naħseb forsi nagħlqu ftit jekk m'hemmx kummenti oħra u ħadd ma xorob xejn. Li xtaqt nirringrazzja l kulħadd, imma nixtieq nispiċċa b'toma negattiva. Li għax ma nafx għaliex, ma rridx nagħmilha ta' preżuntus, imma anki jew forsi jgħinni Adrian, forsi qed nesseġera xi ftit. Għax ma narax li għandna rispett qawwi lejn dawn in-nies. Minix ċert jekk għandix raġun. Ġifieri m'għandix tkun ġlieda kbira nazzjonali biex nirrispettaw poeta bħal Rużar Briffa. M'għandix tkun ġlieda kbira biex id-dar fejn kien jgħix Dunkarm il-belt Stradafordi ma jkollix żibel mal-bib. Ma nkunx nista' nifhem il-għala għandna problema biex infakru Rużar Briffa fil-postijiet fejn kien jikteb il-poeżija.
ma nistax nifhem ir-raġuni għalhekk għad nispiċċa b'toma negattiva. Għax kieku hemm raġuni nista' nifhem. Imma qed nimlew ir-roundabout bir-rabix. Ġifri flus hemm. Jien nippreferi mar-roundabouts ikonna monumenti lejn tal-poeti tagħna. Allura ngħid imma possibbli li hija tan diffiċli biex dik id-dar żgħira dik xi kamra waħda fiha u jew tnejn hawn sedaforni ta' Dunkar, di dar żgħira tal-gvern konna ngħidu dak iż-żmien. Illi kuljum anti sa tmorru tarawha. Anke fejn kien jgħix Rusar Bruffali, okej, ħanoqogħdu nagħmlu l-plakek kullum kien, għaliex le, min-naħa l-oħra. Jiena noħlom ftit, imma ħanoħlomha, u skużani ħandejjaqkom ftit. Jiena għamilt kont għadni iżgħar ħafna u kien hemm avventura madwara li għamilt ħabib qed nissiġra xi ftit ma' Tonino Guerra li kien milux miet li kien il-scriptwriter ta' Fellini u poeta kbir Taljan, Tonino Guerra. Ġifri il-film ta' Tarkovski u ta' Fellini huma scripted minn Tonino Guerra. U b'avventura żgħira ma nafx kif itqajt miegħu. Omma qost din id-dar tiegħu, Penna Billi, fuq in-naħa tal-Adriatiku, f'Ġo Montanja. U nitla' hemm. U nsib villaġġ. Isni dħalt Disneyland. Villaġġ Taljan żgħir. Kull triq minflok jisimha Sedaforni triq poeżija żgħira ta' Tonino Guerra, dedikata lil xi kittib Taljan. Jew inti ma tajtx innoqgħod Sedaforni, trid tajt dawk l-istrob kollha li kiteb. Imma sbuħija enormi u kull triq xogħlijiet ta' Tonino Guerra għax kien ċeramista wkoll u kien skultur. Kull triq, ġifri, kull triq għandha disbuħija poetika, ġifri dal-villaġġ bidlu Tonino Guerra, u isejjaħlu wkoll u issa sar famuż hekk, Penna Billi saret famuż bħala il-villaġġ ta' rwejjaħ minsija. Għalih l-rwejjaħ kienu r-rwejjaħ tal-poeti. Ara dejjem ngħid, ovvjament ma sax nagħmlu xi ħaġa hekk hawn, imma għall-inqas ma nistgħux daw il-poeti tagħna li llum tant issa ħabbejna nħobbu u nibqgħu sejrin u hemm oħrajn. Għalfejn għandha tkun ġlieda ma sax nifhem. So ħaniqaf hawn. Ciao. Grazzi. Thanks.